Inselmilkom u nilqakom għat-triq tagħna ta' din il-ġimgħa. Sfortunatament illum mingħajr is-san, però ħankomplu għaddejjin b'dak illi konna qed nagħmlu kull nhar ta' ħadd. Illum ħanajdu ċaw il-xi ħadd ieħor minn dawk it-toroq illi kienu qed jieħdu sehem fil-kompetizzjoni tal-isbaħ triq. Però din it-triq illi llum ħadd inqala ħadd tkun ġiet klassifikata fit-tielet post. U triq li se tħallina din il-ġimgħa hi triq Angelo Gatt fiż-Żejtun. U bħalma taraw hemm fuq stess, Angelo Gatt kien mallem u bennej. Però din it-triq jekk nistgħu naraw kollox dak li għandha sabiħ, l-iktar jew sabiħ mhux il-ġebel, mhux id-triq innifisha, imma n-nies illi jgħixu ġo fiha. Ħammur niltaqgħu. U aħna qed nagħmlu triq tagħna u qed nistħajjilkom tajdu li ma x'ġejna nagħmlu fil-garaxxijiet. U ħajkunu qed jispjegawna, għajdilna daqsxejn. Ifhimni hawnhekk mill-COVID law minn ġirien sirna iktar ħbieb. Dena nintaqgħu fil-garaxxijiet minn bandiera mal-gallerija spiċċajna nagħmlu banners u involvejna tfal ukoll. Għamlu drawings tagħhom mal-gallerija, mbagħad għamilna iktar attivitajiet, kellna l-festa, kellna l-Halloween u issa tillestu daqsxejn xi ħaġa żgħira għall-miliet biex inkowdu wkoll flimkien kif nistgħu fil-verità. U dil-biċċa xogħlek, kif ġietkom f'moħħok, kif inventajtu li mhux biss tarma, għax tal-arma rajt tifhimha, imma hawnhekk intkom tagħmlu attivitajiet, tagħmlu l-craft sa tfal ukoll, ħajdilna ftit. Aħna idea ġib l-oħra. Filli jkollok idea u mbagħad tħabbata ma ta' xi ħadd ieħor u jgħidlek idea sabiħa għaliex ma nevolvuhiex u nagħmlu hekk. Pereżempju fil-Halloween għamilna wisfel għamilnilhom is-social distance, preparajnielhom Halloweens tal-paper mache u mbagħad niżlu tfal hawnhekk jippejntjawhom. Ġifieri u ħadu pjaċir, u ġifieri anke issa l-miliet. Min-naħa tagħna aħna lestejna kif qed taraw warajja u fil-ġimgħat li ġejjin beħsiebna nagħmlu xi ħaġa oħra tfal għax vera ħadu pjaċir. U ġifieri bdejna d-distanza soċjali. Anke tal-Halloween għamiltu trick or treat imma bil-bubbles u x'hekk. Lejwa l-istess, għal-Halloween flok ġew ħabtu huma preparna xi ħaġa aħna u morna ħabbatnielhom aħna kħabbaha fid-djaru għal residenti tat-triq tagħna u tat-triq ġirien tagħna triq Xandru Police. U kif taħdem is-sistema? Anke jien naf meta tiġbru l-flus jew tiddeċidu x'tagħmlu, kif tagħmluha? Għandna iktar minn post wieħed, għandna grupp bejnietna fil-WhatsApp fej nibdew niftehmu hemm ħafna drabi. Imbagħad hemm il-Facebook fej għandna grupp bejn il-ġiex toroq jidħol fih min irid, jiġifieri u ġieli anke printjajna karti jew banners u mpostajnihom biex min forsi ma jafx juża l-Facebook u jkun irid jinġi involut xorta, jkun jista' jċemplinna. Kull den kif jgħidu ħudub minħabba l-COVID sirtu ħafna iktar close. X'għandkom f'moħħkom illi tagħmlu iktar? Mela nibda milli ngħid jiena li dax-xogħol kollu li qed taraw li sar mod volontarju. Għax hawnhekk kulħadd bil-familji minn għandu l-gażejn minn għandu hemm. Ġifieri nintaqgħu satejn kuljum pereżempju niftehmu. Issa l-qoddim ma nafux. Aħna għamilna l-festa, bdejna bil-festa u xek, bdejna bil-festa, Halloween, issa nagħmlu l-miliet. Valentine forsi. Bħalma taraw, sinjuri, illi forsi morna ġo toroq illi kellhom il-veduta, kellhom l-arkitettura, kellhom l-istorja. Hawnhekk fiż-Żejtun triq Angelo Gatt l-iktar li huwa l-qalb tan-nies, il-volontarjat u s-sens ta' ħbiberija li tista' tgħid illi tagħmel triq sabiħa wkoll. U minn triq Angelo Gatt fiż-Żejtun li ġiet klassifikata fit-tielet post, jiena ngħidilkom biex tivvutaw għal-triq favorita tagħkom. Jew triq is-Santwarju f'Ħażabbar, jew inkella triq Sant'Anna fil-Furjana biex il-ġimgħa d-dieħla nkunu nafu minn ġie fit-tieni u ovvjament min ikun ġie fl-ewwel post. Għalhekk ivvutaw issa stess billi tiktbu fil-kummenti. Narawkom il-ġimgħa d-dieħla.